tisimgħu. Jinfdilkom qalbkom u jiberikkom u jistreċjakom fil-mixja tal-mulej tagħkom. Ħanet talba minn qalbi u jekk inti tixtieq tista' titlob miegħi. Mister Qaddis ningrazzjak illejla li inti għamiltni denju bid-demm għażiż ta' ibnek Ġesu Kristu. U sejjaħt li għażiltni biex nisma' u nieħu sehem fil-barkiet, fin-natura ta' ibnek. U nieħu sehem fir-responsabbiltà bħala poplu tiegħek Qaddis. Kellimni u opera fija mulej biex inkompli nkun bil-qawwa tal-Ispiritu Santu dik il-persuna trasformata nixbaħ dejjem iktar lill-Sidi Ġesu Kristu. Amen. Morru fil-ktieb ta' Ġwanni kapitlu 15. Ġwanni kapitlu 15. Jumej ilu, mhux jumej, anzi sena ftit aħna llum qegħdin it-tielet ta' tiġa tlieta, my goodness, ta' Lulju. Fil-ewwel ta' Lulju, il-mulej kellimni ċar dil-kelma. Ma tantx smajt dit-kelma fl-ispirtu tiegħi qabel, forsi xi darba oħra rari ħafna sinilu. Ma l-mulej qalli ħassejt ħajdu hekk ara, ħassejt hemm drabi fejn il-mulej jgħid li kelma ċara nkun naf li ħadd il-persuna di Alla. Mbagħad ikun hemm drabi fejn bħalma tintalmu fl-Ispirtu fuq l-Ispirtu Santu kif imexxina matul l-erba' kull nhar ta' erba', mhux imexxina kull nhar ta' erba' biss taġbi kull nhar ta' erba' nitkellem fuq l-Ispirtu Santu kif imexxi. Xi kultant il-mulej porġilek xi ħaġa tkun taf li it's a witness jgħidula, it's a witness in your spirit. U mbagħad hemm drabi Alla jtik kelma ċara u tonda tkun taf li ġej minn il-mulej. Imma l-mulej kellu poġġili kelma fl-ispirtu tiegħi u qalli din il-kelma. Ix-xahar ta' Lulju għejt lill-Knisja, mhux ir-River of Love biss, għejt il-Knisja biex dan ix-xahar jiddedikaw ħafna talb għall-ministri tal-Vanġelu. Dan il-messaġġ isimgħu nisew, dan il-messaġġ huwa għall-Kristjani kollha dawk li sewma qed jimxu mal-mulej u dawk li huma l-bogħod mill-mulej. Dawk li huma parti minn Knisja, dawk li mhumiex parti mill-ebda Knisja. Ovvjament kull minnu Kristjan xorta suppost parti minn Knisja li universali, ma mhux ħanidħol fl-irqaqat ta' dottrina issa għax mhux il-messaġġ. Imma dan il-messaġġ huwa għall-Kattoliċi, għall-Protestanti, għall-Ortodossi, għall-Evanġeliċi, Pentekostali, Battisti, Karizmatiċi, u għall-neokatekumenali, għall-mexxejja u għall-komunitajiet karizmatiċi, Pentekostali, semmejthom naħseb ħafna minnhom kollha huma. Dan huwa messaġġ li skont il-kelma tal-mulej biex iġibna in se l-importanza u r-responsabilità ta' kull Kristjan biex jitlob għal-ministri tal-Vanġelu. For the ministers of the gospel. Għalhekk huwa messaġġ differenti. Għax da mhux messaġġ neċessarjament fuq il-fejqan, jew nkella fuq il-vittorja tagħna fi Kristu, jew nkella kif timxi bil-fidi, jew nkella hemm ħafna affarijiet. Għalkemm jekk inti tarfu dan messaġġ, meta inti titlob għal ministri tal-Vanġelu, speċifikament, mhux speċifikament, dawk li jsejħu pastors, evangelisti, apostli, rajja, profeti, peress li qed nitkellmu wkoll cross-denominational, saċerdoti, patrijiet, sorijiet, isqfijiet, għal dawk kollha li f'xi relm jew ieħor jokkupaw uffiċċju ta' ministru tal-Vanġelu. Ħafna midrabi, ħafna minna naħseb il-Kristjani b'mod ġenerali jinsew li r-responsabilità mhijiex biss fuq il-mexxejja tal-Vanġelu, mhux biss fuq il-ministri tal-Vanġelu, imma wkoll fuq in-naċ, fuq il-merħla. ħafna midrabi nħarsu lej pastor, jew ministru, jew saċerdot,
jew diaknu, jew inkella presbiteru, inħarsu lejhom bħala nies responsabbli post awtorità u hekk huma. Però Alla ma jpoġġix ir-responsabilità fuqhom biss. Il-mulej jpoġġi responsabilità fuqhom ukoll. Aħna eżiż aħwa naffettwaw il-xulxin. Bħalma pastors, il-leaders, il-ministri jaffettwaw il-merħliet, hekk ukoll il-merħla taffettwa lill-leader. Hekk ukoll il-komunitajiet jaffettwaw il-mexxejja tagħhom. Hekk ukoll il-knejjes jaffettwaw l-isqfijiet, l-apostli, il-pastors, l-overseers, sejħilhom li trid. Bħalissa Alla jrid li l-poplu tal-Alla ikun ninse għaliex ċertu affarijiet jiġru u jistgħu jiġu skanzati biex li ma jiġrux. Fil-ktieb ta' Ġwanni 15, vers 18, ħanibda bl-iskrittura. Jekk id-dinja tobodkom, kunu għafu li baditni qabel ma badet lilkom. Kieku intom kontu ta' d-dinja kienet tħobbkom bħalma tħobb dak li hu tagħha. Iżda billi m'intomx tad-dinja, għax jien ħristkom mid-dinja, id-dinja tobodkom. Ftakru fil-kelma li għedtilkom, il-qaddej mhuwiex akbar minn sidu. Jekk jippersekwitaw lili, għad jippersekwitaw lilkom ukoll. Jekk ħarsu l-kelma tiegħi, għad iħarsu tagħkom ukoll. Din il-kelma Ġesu naf li jużawha għall-Kristjani kollha. Però hawnhekk Ġesu kien jitkellem mal-apostli. Jiġifieri għalkemm tot tal kulħadd għax hija l-kelma tal-Alla, però qed jitkellem ukoll għall-mexxejja. Il-kelma li huma jxandru għal dawk li jxandru l-kelma. Ġesu ġie persekwitat u Ġesu huwa perfett f'kollox. Ġesu beża, Ġesu talab lid-disċipli xalab biex jitolbu għalih. Sanati. Ġesu waqt li kien fil-ġisem talab lid-disċipli biex jitolbu għalih. Ġesu beża. Ħafna minna u hekk għandu jkun, anzi kollha kemm aħna għandna nkunu, li nimitaw il-Ġesu. U knejjes bħal dawn li aħna nirringrazzjaw il-wird kbir li Alla tagħna awtorità fuq ix-xjaten, awtorità fuq il-mart, il-qawwa, il-vittorja, il-barkiet, il-wedit li aħna ġejna mogħtija. Però ftit ninsew, ftit niftakru, u ħafna minna ninsew, kemm aħna msejħin ukoll biex imbagħtu bħal Ġesu. Mhux biss il-Kristjani imma llum ħanitkellem, illum ħanitkellem għall-mexxejja. Il-maġġoranza tal-Kristjani jinsew li l-mexxejja jgħaddu minn ħafna tbatijiet. Dan jien mhux qed nitkellem dal-messaġġ għalija personali għalkemm jien ngħaddi minn tbatijiet u ngħaddi minn sofferenzi u ngħaddi minn persekuzzjonijiet u ngħaddi minn diffikultajiet bħal kulħadd. La għadni f'ġisem. Imma qed nitkellem għal ħafna pastors, qed nitkellem għal ħafna presbiteri, għan-nom ta' ħafna anka saċerdoti irrelevanti fejn naqbel u ma naqbilx magħhom għax bħassa mhux dak il-każ. Il-każ huwa jiena nemmen li Alla missieri jixtieq li kollha jsalvaw. Ma jixtieq jara li l-ebda wieħed minnhom jitkaxkar tal-ebda denominazzjoni. Għax kull wieħed minnhom Alla ħabbhom u jħobbhom sal-lum. Dawk li baqgħu sħaħ
u dawk li tkaxkru. U l-Knisja għandha sehem fir-responsabilità. Mhux biss li niklu l-ikel, ma wkoll li naħslu l-platti. Li natfu l-mejda, li nippreparaw il-mejda biex meta il-xef jiġibilna l-ikla, nikluha. Ma x-xef biex isir l-ikla kompluta, ħafna xogħol x'isir. Ħafna preparazzjonijiet biex l-affarijiet imorru sew. Kif tixtieq il-mulej. Fil-ktib ta' Luqa kapitlu 22 vers 30, vers 31, Ġesu jgħid lil Pietru, Xmon, ara x-xitan riedkom fidejh biex jaddikom mill-arbil bħal qamħ. Lil min ix-xitan ried jgħaddi bħal arbil? Lil mexxejja. Lil apostli. Lil Pietru. Imma jint labt għalik, Pietru. Biex il-fidi tiegħek ma tiġix nieqsa. Inti mbagħad meta terġa' lura għas-sewwa mbagħad tħeġġeġ u tinkoraġġi lil ħutek. Dawk l-iskritturi ħafna drabi aħna naduhom għalina personali, it's fine. Imma Ġesu dat jgħidhom għall-mexxejja. Lill-mexxejja tgħid dak li. Lill-apostli tgħidu li dak li. Lil Pietru li kienu qed mill-kapijiet tal-ewwel Knisja Ġesu qed jgħid dak li. Meta inti tisma' pastors li għamlu suwiċidju mhix ċajta. Meta inti tisma' pastors jew inkella assassin, jew presbiteri, jew evangelisti, jew xi ministru ieħor tal-Vanġelu, kwalinkwa denominazzjoni li jmur tarawhom pereżempju li nqabdu fid-droga, il-familja tkissret, id-divorzjat, telaq il-mara jew telqitu l-mara. Jew bil-kontra, x'inti għandek mexxejja ministri li huma nisa. Il-Knisja mhijiex aware l-attakki li hemm kontra n-nies tal-ministri li huma ministri tal-Alla. Naf li aħna nafu li kollha sema' knisja bħal di u ħafna knejjes simili semawha li aħna qegħdin f'attakk spiritwali, battalji spiritwali. Imma kemm hawn Kristjani aware li l-ikbar attakk believe it or not huwa kontra l-pastor tiegħek. Kontra il-presbiteru, kontra l-assis li qed imexxi dik il-Knisja jew dak il-kappillan qed imexxi dik il-parroċċja. Mhux qed nidħol f'dutrini bħalissa, qed nitkellmu bħala individwu li Alla xorta jħobb. Meta inti tisma' pastor ta' Knisja ta' eluf ta' nies u jsabuh mallaq ma' ħabel mhix ċajta ta'. Meta inti tisma' xi ministru tal-Alla miet overdose bid-droga mhix ċajta ta'. Daw affarijiet jiġru fid-dinja. Meta inti tisma' pereżempju f'dan iż-żmien li għaddejna minnu, jalla għaddejna minnu f'isem Ġesu Kristu. Jalla vera għaddejna minnu, żmien tal-Covid. Nies, il-pastors li qadaw qalbhom u għalqu l-Knisja totali. That's it. Qataw qalbhom. Fl-Ewropa, fl-Amerika, madwar id-dinja. Kemm il-Knisja qed titlob għal dawn in-nies? Faċli tipponta subajk. Faċli aħna nippontaw subajna. Naf, u mhux qed ngħidlek li aħna niġġustifikaw il-ħażin ta' ħadd. Ma din hija ħażina. Li aħna ħafna midrabi li l-Kristjani fil-maġġoranza ta' Kristjani naħseb jien, jalla jien żbaljat, għandhom attitudni li jiena mmur il-Knisja u da żekk għamilt id-dmir tiegħi. Il-Kristjani d-dmir tiegħu ma jispiċċa qatt.
Mhux biss il-pastor responsabbli, mhux biss l-evangelist responsabbli, mhux biss id-diaknu jew l-erdel jew ix-xieħ responsabbli, int jekk inti naġa responsabbli. Almenu anka minn raj fin-natural, anka minn raj fin-natural, raj ukoll jippretendi li n-naċ li huwa jera qed titkellem mod ġenerali għax jiena nirringrazzja Alla għal din il-Knisja. Perfetti maħniex, però nirringrazzja Alla ta' mentalità ta' bargijiet, ta' jnuniet, u nies jinkoraġġu. Nistgħu nimpruvjaw imma però meta inti tisma' pastors jaqtaw qalbhom, mhix ħaġa sabiħa ħwada. Meta tisma' knejjes jingħalqu għax ċeda l-pastor, mhix ħaġa sabiħa da. Hemm ħafna grazzi mulej xogħol ta' japeżir da. U mhumiex fil-maġġoranza ta' li qed jaqtaw qalbhom, imma l-persentaġġ li hemm xorta mhux sabiħ. Xorta mhijiex m'għandix tkun. Xorta mhijiex xi ħaġa li tnikket il-qalb tal-missier. Għax Ġesu bħalma talab għal Pietru, ovvjament jitlob ukoll għar-rajja tiegħu, jitlob għal-mexxejja tiegħu, għal-ministri tiegħu, u jgħidik li jiena u inti nitolbu għal-pastors. Jiena għandi pastor, jiena nemmen kull min huwa ħelti fil-ġisem ta' Kristu għandu l-pastor. Ħadd ma hu ġie waħdu fid-dinja. Jiena ġejt minn x'imkien u jiena sejjer x'imkien. Ħadd ma ġie minn imkien u sejjer kull imkien. Jistax tkun. Ġesu jitlob għad-disċipli, morru Ġwanni 17 verset. Jiena għarraft ismek lil-bnedmin li inti tajtni mid-dinja. Kienu tiegħek. Dat jgħid Ġesu lill-missier, u inti tajthom lili, u huma ħarsu klimek. Issa jafu li dak kollu li tajtni ġej minnek. Għaliex il-klim li inti tajt lili, jiena tajtu lilhom. U huma laqgħuh u għarfu ta' bil-ħaq li jiena ħriġt minnek. U għamnu li inti batni. Jiena għalihom nitlob, ma nitlobx għad-dinja. Taf li inti Ġesu dejjem jgħidilna biex jitolbu għall-Knisja? Taf li l-Apostlu Pawlu dejjem jgħidlek jitolbu għall-Knisja? Taf li jgħidlek Pawlu l-Apostlu biex jitolbu għall-mexxejja? Ħanarawhom ta' dawn. Vers 9. Jiena għalihom nitlob. Ma jitlobx għad-dinja, imma għal dawk li inti tajtni. Għaliex huma tiegħek. U dak kollu li hu tiegħi huwa tiegħek. U dak li huwa tiegħek huwa tiegħi u jien glorifikajt u jien glorifikat permezz tagħhom. Eżis aħwa. Il-ministri kollha tal-Vanġelu it-tajjeb li jirnexxilhom jagħmlu bil-grazzja t'Alla jigglorifika lill-Missier. Jigglorifika l-dak li inti tgħid li jien inħobb il-Ġesu. Jiena u inti qatt ma nkunu xi xkiel telfin jew ta' diskoraġġiment, jew skandlu, jew tfixkil għal nies li diġà għandhom responsabilità kbira fuq rashom. Illum qed nitfaħħa fuqkom. Però mhux fuqkom biss fuq ukoll. Għax jien ukoll għandi l-pastor tiegħi li jien għandi nitlob għalih regolari. Fl-Iskrittura f'Romani kapitlu 8 tgħidlek olqot ir-raj u tinfirex il-merħla. L-ikbar attakk naf il-Kristjani huma attakkati, ma l-ikbar attakk mhumiex il-Kristjani il-naġġ. L-ikbar attakk huwa r-raj. Issa jiena mhix ingerger ta' bl-ebda mod. Just qed inġibkom aware għax naf li mhux intom biss qed tisimgħuni imma qed jisimgħuni hemm ħafna hemm barra. Li inti għandek id-dmir li titlob għal presbiteru tiegħek, għal kappellan tiegħek, kuljum ta' mhux darba fi xahar, għal pastor tiegħek, għal dak li jgħinek ministru tal-Alla, titlob għalih għax Kristu kmandak tagħmel hekk. Fl-Atti tal-Apostli kapitlu 4 u 7 naraw fejn
il-Knisja bdiet tiġi persekwitata, naraw l-ewwel martri tal-Knisja, ta' għaliex. Ngħidilkom għaliex nemmen li miet l-ewwel wieħed. Għax il-Knisja ma talbitx għalih. Għax imbagħad naraw li meta semgħu li Ġagbu miet, mhux Ġagbu, Stefnu miet, u mbagħad kien hemm apostlu ieħor li ġie persekwitat. F'daqqa waħda l-Knisja ġiet imseħħ u bdew jitolbu aktar għalih. U ħareġ mill-ħabs. Pietru. Talbu għal Ġagbu, għax Ġagbu wkoll kien qed jiġi mdendel li ħajoqtluh ukoll. Imma talbu għalih u ħareġ liberu. Aħna pereżempju, meta aħna nisimgħu fuq pastors li ġew arrestati barra Malta, maltrattati, persekwitati, majra. Xi prezz għalih ħalsu? Qed ngħidha din għall-Knisja kollha ta' Malta. Jalla Malta għaw min għandu widneħ biex jisma' din. Għax għalkemm ħatmu perfett, l-ebda raj, l-ebda pastor, l-ebda evangelist, l-ebda apostlu ma' perfett. U hemm responsabilta kbira fuqhom iva, ħafna kbira, però aħna wkoll responsabbli aħna. Fil-ktib ta' Romani 15, vers 30, Pawlu jgħidha l-kliem, inħeġġiġkom l-aħwa permezz ta' Sidna Ġesu Kristu u permezz tal-imħabba tal-Ispirtu. Isimgħu għali, itqabdu miegħi intom u jitolbu lill-Alla għalija. Pawlu qed jitlob lill-Kristjani please jitolbu għalija. Infatti bl-Inglis jgħidlek I beg you. I beg you. Kważi ngħidlek hija tal-mistħija li Pawlu kellu jgħidilhom biex jitolbu għali. Kellu jgħidilhom biex jitolbu għali. Fil-ktib ta' Salmi, minn Sesbal 133, fejn tgħidlek id-dilka tal-Ispirtu Santu l-ewwel tiġi fuq ir-ras u mbagħad tiġi fuq il-kumplament tal-ġisem. Meta inti qed titlob għal raj tiegħek, għal pastor tiegħek, għal ministru tal-Vanġelu, għal saċerdot tal-presbiteru, il-barka li inti qed birek lilu ħad tiġi fuqek. Awtomatikament. Il-lejla ħan jitolbu u dan ix-xahar, mhux dan ix-xahar biss, nħeġġitkom Kristjani Malta u Għawdex jitolbu għall-Knisja. Però jitolbu speċjalment għall-mexxejja tal-Knisja. Aħwa ħan ngħidilkom aħwa. Listen, hawn ħafna nies tal-Lata u hawn ħafna jħobbu lil Alla. Però ħafna huma maqbudin vizzijiet ħżiena u koroħ. U jixtiequ jsibu l-għajnuna u m'għandhom il-ħadd biex iduru lejhom biex jgħinhom. Liema pastor ħajjiġi jgħidlek għejni lilek. Jekk inti għandek problema tal-pornografija, inti tista' tmur għand il-pastor dejlu jitlob għalija, ma l-pastor ma jistax jiġi jgħidlek jitlob għalija tam. Għax kieku ma tħallslek tal-lej pastor. Jekk inti taqleb għall-mara jew inti taqleb għar-raġel, inti tista' tmur qudiem il-pastor u jgħinek. U jekk il-pastor għamilha dik. Inti ħatejnu. Nejdi arba taħsbux li għed nejdikom jekk għaxin għamilta dan. Fizem Kristu ma għamiltix u għad minn mux għed nimparbara namela. Imma, seħ, daw la fett seħħew ta' pastor li jina naf li kien waqaf il-ħazin, waqaf il-nub, sfortunatament. U meta mar jiftaħ qalbu biex xaħat jgħinu, minflok enuħ, ċabsuħ ma Malta kollha ta' qalbi. U kisruħ. U mallura fid-dinja. U kisser il-familja, tkissret il-familja tiegħu, tkissret il-Knisja, u mhux dbijat mill-Ministeru ta' dbijat totalment minn Alla. Mhux għax waqaf id-dnub ta' għax għand min mar biex jgħinuh. Firsu l-dnub. Sab mbagħad Alla batlu l-għajnuna u raġa' ġie rrestawrat nirringrazzjaw l-Alla. Imma kull ministru tal-Alla, it-testazzjonijiet li inti jiġu fuqek, jiġu fuq ukoll ta'.
il-challenges li tiffaċċja int. Il-pastor, il-raj, il-qassis, il-presbiteru, l-isqof, jiffaċċjahom ukoll ta' diffijiet tiegħu wkoll. Lil min ħajmur jgħid biex jgħinu. Smajtuha naħseb xi darba l-istqarrija it's lonely at the top. Din qed ngħidha għax Alla mhux biss ma jixtieqx lin-naċ jintilfu, ma jixtieqx lir-rajja jintilfu lanqas. Taf li hemm rajja fl-infern? Taf li hemm evanġelisti fl-infern? Taf li hemm misqifijiet fl-infern? Taf li hemm papiet fl-infern? Taf li hemm pastors fl-infern? Jekk inti tifraħ b'dak li qed ngħidlek, inti l-infern fik. Daw affarijiet li suppost iniktuna. Ġejjek tinżel kubtejk. Tindem. Xi stajt nagħmel jien mulej? Biex dak il-pastor, dak l-evanġelist, dak l-isqof ma jġarrafx. Kif taf inti li hawn dawn nies fl-infern? Jalla dak li ħanejdukom mhuwiex vera. Skont nies li kellhom rivelazzjoni tal-infern rawhom. Sa jalla kienet biss gidba u l-immaġinazzjoni tagħhom, jalla. Jalla. Darba kien hemm niftakar meta kont għadni l-Amerika, kien hemm Kristjan, kien hemm knisja, sorry. U din il-knisja, ħafna mill-knisja, daw jiġu kontra l-pastor. U daħal profeta tal-Alla u qallhom il-mulej batni biex ngħidilkom li qed iżomm lilkom il-knisja kontabbli tal-pastor tagħkom. Għax inkom minflok iċ-ċor kondajtuh, tlabtu għalih u s-soppartjajtuh, għamiltuha tal-akkużaturi ta' ħuk. U ħajżomm lilkom kontabbli. Dan il-messaġġ mhux għal-River of Love biss, River of Love il-Knisja għall-Knisja kollha ta' Malta Għawdex. Għax jekk irridu naraw ir-revival, ir-revival ma jibdix biss mill-pastor. Ir-revival jibda minn kull wieħed waħda minnkom. Halleluja. Fil-kteb ta' Efesin 6:18. Itolbu dejjem bl-Ispirtu b'kull xogħla ta' talbu f'kull ħtieġa isru fih bla ma tifqu. U jtolbu għal-ħtiġijiet tal-qaddisin kollha. U jtolbu għalija wkoll. Pawlu da. Taf kemm hawn Kristjani jixtiequ jammiraw il-Pawlu l-Apostlu. Taf kemm hawn minnkom li jalla dejjem tkunu hekk li tistudjaw li trid jew u titax u bir-revelazzjonijiet ta' Pawlu. Taf kemm kellu bżonn tal-Pawlu. Kemm talab il-Knisja please jitolbu għalija. Jitolbu għalija wkoll biex meta niftaħ fommi tingħatali l-kelma ħalli b'wiċċi minn quddiem inxandar il-misteru tal-Vanġelu. Taf kemm hawn pastors, leaders, assissin, isqfijiet huma intimidati, ikkontrollati, immanipulati, medda. Taf kemm hawn? Turrun. Kulħadd jgħid I love Jesus ta. Sakemm l-affarijiet ikunu sejrin tajjeb. Ġieli jiena tkellimt ma' qassisin kattolċi li tuħdux sorpriża li jiena hemm qassisin kattolċi ġieli tkellmu miegħi u li jirrispettawni jien nirrispettom u nħobbu li xulxin fi Kristu. Jien kattolku? Le. U laqqas ma huma Pentekostali Evanġeliċi. Issa l-affarijiet differenza bejniethom dak imbagħad kwestjoni oħra. Imma jiena nemmen li minnu ta' Kristu vera
huwa Kristu li salvaw. Niġġustifika l-ħażin ta' ħadd qatt u minnu. Imma ftakar din, ħanidkom frażi sabiħa immens. Never confuse the behavior of a person with his worth. Never confuse the behavior of a person with his worth. Tfixkilx il-valur tal-persuna, tfixkilx l-aġir tal-persuna mal-valur tal-persuna. Fil-ktib ta' l-ewwel Timotju 2, vers 1. Nitolbok l-ewwel net li jsiru suppliki, orazzjonijiet l-ewwel qabel kollox, talb, u ratti l-ħajra għal bnedmin kollha, aslaten u għal dawk kollha li għandhom xi awtorità. Biex, mela meta wansi tu ħsieb dawk li huma f'awtorità, speċjalment illum qed nitkellem fuq awtorità spiritwali ekklesjastika, biex inkunu nistgħu ngħaddu ħajja fil-kwiet u fis-sliem, fit-tjieba u kif jixraq dan hu tajjeb u li joġob il-Alla lis-Salvatur tagħna. Kemm minnkom tixtiequ toġbu lill-Alla? Ibditlob għal dal-pastor, għall-pastors ta' Malta, għall-assessin, għall-isfijiet, tlob għalihom mela. Inti tixtieq tara xi wieħed minnhom l-infern? Ara ma tgħidli xi iva, għax ngħidlek għandek bżonn ix-xitan joħroġ minn ġo fik. Għax irrelevanti kemm taqbel jew kemm ma taqblix ma dak l-individwu, dak huwa prezzjuż fejn qiegħed. Pawlu lil Filomen, kapitlu 1, vers 21. Ktibtlek għax jien żgur li inti tisma' minni, anzi jien naf li se tagħmel aktar minn hekk. Fl-istess ħin ħejji kamra għaliex nittama li bis-saħħa tat-talb tagħkom nerġa' ningħata lilkom. Ma sabx xi ħadd jgħidlu da, Pawlu isma' jaqbad u ddikjara l-kelma tal-Alla fuq hekk. Nemmen fil-li niddikjara l-kelma tal-Alla 100%. Pawlu just imxi bil-fidi. Nemmen li nimxi bil-fidi 100%. Imma dak ma jfissirx li nikkanċella li m'għandi bżonn it-talb tagħkom. U mhux qed nitkellem għalija għalkemm jien wieħed minnhom, imma nitkellem għal dawk kollha li għamlu sagrifiċċju, ħallew kollox u saru xandara u ministri tal-Vanġelu. Għandhom bżonn it-talb. U din mhix kelma tiegħi ta'. Din kelma tal-Mulej, din kelma tal-Knisja, ta' Kristu lill-Knisja. L-Knisja Evanġelika, Battista, Pentekostali, Karizmatika, Kattolika, Protestanta, kwalinkwa kull min isejjaħ l-isem tal-Mulej. Di mhix kelba tiegħi, għedtilkom da mhux messaġġ bħas-soltu. Biex ma tmux taħseb li qed nitqedab dal-messaġġ biex toqgħodu titħassruni da. Far from it. Għandi bżonn it-talb dak ġieli qedtilkom mhux l-ewwel darba li titolbu għalija, imma Kristu qed jgħid lill-Knisja. Jitolbu għal-ministri tiegħi, jitolbu għal-rajja tiegħi. ħafna il-pastors, ħafna minna ma nirrealizzawx kemm jkollu kpiepel, kemm jilbes kpiepel. Per eżempju, il-pastor jrid ikun marriage counselor, funeral director, missier, sew spirituali u missier ta' wlidu, husband, jew kella ministri għandek ministri nisa, mara, wife. Il-pastor jrid ikun accountant. Irrid ikun ukoll fi żmien li aħna ngħixu web designer u cutting edge social media expert. Il-pastor irid ikun jew ir-raj jew il-ministru, irid ikun communicator tajjeb. Irid ikun kelliem eloquenti. Xi kultant irid ikun funny. Irid ikun serju. Irid ikun evangelist.
Irid ikun ma'allem, għallim. Irid ikun kapaċi jagħmel l-editing tal-artikli u anke tal-videos. Irid ikun ħabib. Irid iservi wkoll ta' aġent tas-safar. Irid iservi wkoll bħal xi ħadd li jieħu ħsieb u jara u jiera watchman. Irid ikun xi ħadd li jifhem il-kulħadd u jifhem kollox. Li ma ssib xejn xi tajt fuqu jew fuqha. Irid ikun persuna mingħajr difett. Irid ikun kapaċi jżomm id-disciplina waqt li jkun ukoll naqra lus u jżomm idu ħafifa. Irid ikun jaf id-dettalji. Ma jistaqat jimrad. Ma jistaqat tħossu dajjef. Il-pastor irid ikun is-superhero tiegħi. Ma jistaqat jizbalja jew jimmissja xi waħda. Irid ikun mind reader jaqra l-imħuħ. Għax jaf li hemm aħwa li jgħidulhom inti min nippretendi li inti kont taf. Allura qed jaqra l-imħuħ ukoll. Irid ikun kapaċi jilqa' u jkun kapaċi dejjem lest għal dak li mhuwiex lest għalih. Irid ikun kapaċi ikun bħal realtor. Irid ikun xi kultant autodealer. Xi kultant ukoll arkitett. Jista' jkun ukoll għandu bżonn ikun ukoll avukat. Iżomm il-liġi kollha. U għara ma tkunx tgħidli li hemm xi ħaġa ħażina xi kellha ma jkunx bniedem Alla. U għalkemm aħna nafu li ħadd ma huwa perfett imma il-pastor huwa perfett. Apparti oħrajn, il-pastors dawn huma r-realtajiet li ltaqgħu magħhom ir-rajja, presbiteri, assisin, saċerdoti, ministri tal-Alla. Il-pastors ir-rajja jridu jkunu dejjem jikbru. Għalkemm ħafna jippretendu li diġà jafu kollox. Iridu dejjem jikomplu f'mixja ta' maturità. Għalkemm għandek ħafna jaħsbu li diġà wasal. Iridu kapaċi jiffaċċja l-insulti, accusations, akkużi, kampanji ta' gideb kontra tiegħu. Iridu kapaċi jiffaċċja teddid, Facebook, YouTube, jew anke fit-triq. Irid ikun kapaċi jiffaċċja intimidazzjonijiet, tajjir. Irid ikun kapaċi jiffaċċja il-manipulazzjonijiet mill-Knisja, mill-membri, sew minn dawk barra u sew anke ġewwa. Ħafna drabi l-pastors u r-rajja u l-mexxejja iħossuhom li mhumiex mifhuma minn ħafna, li huma meħuda for granted minn ħafna. Użati għal meta jkollhom xi ħadd bżonn, però mbagħad minsija meta jkollhom il-bżonn huma. Dawk kif iħossuhom ħafna pastors. Pereżempju, kemm hawn pastors li żewġu koppji u wara żewġuhom telqu baj, ċaw. Mhux jien biss, il-pastors kollha. Nies li inti anke ħlistilhom ħajjithom. Ħriġtilhom id-demonju. Fejjaqthom minn Mart li tobba qalhom qatt ma ħajfiqu. Ovvjament aħna dejjem dak kollu nagħmluh dejjem bil-qawwa ta' Kristu. Imma Alla juża l-ħmar. Abbużati minn ħafna, dawk kif iħossuhom ħafna leaders, ħafna mexxejja tal-Vanġelu. Fajnejn Alla, il-pastor jew il-pastura għadhom iben Alla. Għadhom iben. Għadhom Alla jsejħilha binti jew ibni. Lili qatt ma jgħidli hawn pastor da. Alla dejjem jgħidli hawn ibni. Ġesu jgħidilna li bħalma trattaw lili hekk ukoll jitrattaw lilkom. Pawlu daw l-affarijiet kollha ħassan Pawlu ta'. Fit-tieni Timotju kapitlu 4 vers 9, ismgħu x'jgħid. Jgħid lil Timotju. Issa Pawlu fetaħ
ruxma ta' knejjes. Għajjem ħafna leaders. Għamel discipleship fuq discipleship. Pero xorta sa pruħu abbandonat, riġettat. Fil-ktib ta' Filomen, inkluż minn knisja partikolari, l-istess leader li għajjemu għallu ma rridekx tiġi l-knisja. Pawlu jgħidlek jiena mort dik il-knisja u l-leader ta' dik il-knisja l-istess għajjem tien ma ħallinix nidħol il-knisja. Għaw xaħat minnkom tixtiequ siru full-time ministers. Come on, boys. We're taking applications and girls too. Too much. Għadu ġej l-affarijiet. Fit-texejja Pawlu jgħid lil Timotju malajr. Dema ħabb aktar id-dinja u ħallini abbandonani. U mar Tessalonika. Crescens mar il-Galazja. Titu id-Dalmazja. Luqa waħdu baqa miegħu. Minn dawk in-nies kollha li ġab lej Kristu, d-disċipli li tella Pawlu, wieħed biss jibqa' miegħu. Għal dawk li intom tixtiequ tkunu bħal Pawlu l-Apostlu. Dan huwa r-riżultat tas-suċċess tal-ministeru tiegħu. Kristu l-istess. Kemm fejja nies, kemm qajjem nies mill-mewt, fetaħ għajnejn tal-omja, provdilhom finanzi, ħażilhom il-kontijiet. Waħda jissa li fejn, il-min sab il-ġesu. L-ommu u ġvanni. Mela jekk ikollok tnejn inti ħda jissodda tal-mewtija għamilt suċċess. Però ħafna midrabi ma naħsbuhom ġew l-affarijiet. Aħna ma ninsew li ir-rajja, il-ministri qalb ukoll għandhom dan. Għandhom qalb ukoll. Għandhom il-weġġat ukoll, għandhom il-bżonnijiet ukoll. Ħafna mid-drabi, taf kemm hawn pastors fid-dinja? Kont qed naqra websites ta' leaders Kristjani fejn ħossuhom mhux adekwati, fejn ħossuhom failures. Issa dabli jkollhom ministeru daqs dinja da, u ma jħossuhom failure xorta. Dema ħabb aktar id-dinja, infatti jgħid Pawlu hawnhekk, vers 11, luqa waħdu baqa' miegħi. Ħul Marku u ġibu miegħek, għax hu jiswili ħafna għall-ministeru. Lil Tikiku battu Efesu. Meta tiġi, ġib li miegħek il-mantar li jiena ħallejt fi Traws għand Karpu. Ġib ukoll il-kodba l-aktar li huma l-parċmini. Alessandru l-Brunzar għamilli ħafna ħsara. Dawn nies li Pawlu għenhom jisibu s-salvazzjoni, jinħelsu, jgħinhom isiru d-disċipli. Il-mulejja ħalsu skont m'għamel. Oqgħod attent minnu int ukoll. Għax huwa fixkel ħafna il-kliem tagħna. Fl-ewwel difiża tiegħi ħadd ma kien miegħi. Kulħadd ħallini. Jekk inti tixtieq ikollok ministeru bħal ta' Pawlu, kulħadd ħajħallik. Jalla ma jkunx madud kontrihom. Dawn huma affarijiet li diħatta minn churchleaders.com biex tistgħu tfittxuha jekk tridu. Għaliex qed ngħidilkom dak kliem? Għax Kristu ir-ras tal-Knisja, mhux ta' River of Love tal-Knisja kollha. Irid li l-Knisja titlob għar-rajja, mhux tikkritikhom biss. Dawn ma xi jiffaċċjaw ħafna mexxejja fil-Knisja. Fil-Knisja ta' ġvidi mhix statistika ta' Malta, ta' ma nisajdgħom l-istess ħaġa. Xi jiffaċċjaw kontinwament. Kristjani mexxejja. Diskoraġġiment. Sens ta' falliment. Loneliness. Moral failure. Jaqgħu f'xi dnub. Pressjoni finanzjarja, pressure finanzjarja. U ġieħ ta' rejection
li ħossuhom miżinterpretati. Rabja. ħafna mexxejja ħossuhom xbaw. Xebaw. Ajjew. Ġieli ħassej daw l-affarijiet kollha. Problemi tas-saħħa. Problemi u challenges fi żwieġ u fil-familja. ħafna mill-mexxejja jħossuhom li huma wisq busy u li hemm wisq xogħol x'jagħmlu u m'għandhomx biżżejjed ħin. 84% jgħidu li huma kontinwament f'xogħol fuq il-time minn filgħodu sa filgħaxija. 84%. Il-maġġoranza tal-pastors rajja ministri għal darb'oħra mhux qed nutilizza dal-messaġġ il-mulej wax-xogħol tiegħi mħabba fija. Iħossuhom qatt mhuma stmati u qatt mhuma mħallsa. Nirringrazzja l-Alla għalikom, għal-familja River of Love, li jiena mhux qed ngħidilkom li ħafna minn dawn l-affarijiet dejjem ħassejthom. 80% jħossu li l-Knisja tagħhom jgħaddu minn konflitti kbar. 80%. Madwar 55% jħossu li s-sejħa tagħhom taraj hija tqila wisq. Mhux kapaċi għaliha. Percentaġġ fl-Amerika ma jibqgħux pastors. Jaqtaw qalbhom. Hemm min jabbanduna inkluż il-fidi totali. Mhux jibqgħu ġifieri, mhux talli, per eżempju, ma jibqax pastor ma jibqa' Kristjan, imma jabbandunaw il-fidi. Totalment. Mill-website Lifeway Research. 53% uħossuhom ħafna bidrabi konċernati li m'għandhomx biżżejjed finanzi biex jgħinu lill-familja tagħhom. Dat ngħidilkom xi jħossu ħafna mexxejja. Madwar 50% jħossuhom li d-demands tal-ministru li hemm fuqhom ma jistgħux jikħaddilhom. 21% jgħidu li ħafna mill-nies tal-Knisja tagħhom jħossuhom li hemm aspettattiva immens kbira fuq ħajjithom, mhix realistika. Il-percentaġġ kbir ta' pastors jħossuhom li jaqilgħu ħafna iktar kritika milli komplimenti. Jaqilgħu ħafna iktar kritika milli jirċievu kliem ta' inkoraġġiment u komplimenti. Madwar 95% grazzi mulej jgħidu li jħossuhom privileġġjati li qed jaqdu lil mulej dan il-ministeru. Jiena nista'dilkom welcome. Grazzi mulej. Kull pastor għandu bżonn pastor. Però kull pastor leader, ministru, presbiteru, assis, kappellan, whatever, għandu bżonn il xi ħadd li jista' jafda 100%. Il-maġġoranza tal-leaders dak ix-xi ħadd ma jsibuh qal. Pawlu kellu miegħu il-Barnaba. Kemm hawn minnkom intom tollix idejk u intom li taraw dan il-messaġġ. Lill-pastor tiegħek, lill-presbiteru tiegħek, lill-kappellan tiegħek, il-qassis li inti kollok forsi titkellem miegħu. Kemm inti lest li tkun bħal Barnaba għal missier spiritwali tiegħek, għal pastor tiegħek, għal presbiteru tiegħek, għal kappellan tiegħek, għal qassis tiegħek. Lest ikun bħal Barnaba, x'kien Barnaba? Jinkoraġġi lil Pawlu. Biex meta Pawlu jħossu da, Barnaba kien jolli. Imma m'għandniex l-Ispiritu Santu. Anka Ġesu kellu bżonn inkoraġġiment. U Alla ma batlux l-Ispiritu Santu
batlu ministru jissejjaħ Anġlu. Jalla ħafna li tisimgħu dal-messaġġ jażlu li jkunu bħal Barnaba, jkunu ta' inkoraġġiment għal mexxejja tagħhom. Din mhux kwestjoni ta' dottrina, din hija kwestjoni ta' qalb. Qalbek tħabbat l-istess taħbita tal-missier. Alla l-missier il-Kristjani jħobbhom kollha bħala wliedu. Lill-pastor, lill-apostlu, lill-profeta, lill-teacher, lill-evangelist, lill-ministru, lill-presbiteru, lill-kappillan, il-qassis, il-lisqof, xorta jgħidlu ibni u binti. U jekk jintilef xi ħadd minnhom, tilef iben u tilef bint. U jekk xi ħadd jaqa' fl-iżbal, li faċli taqa' fl-iżbal, meta tant għandek responsabiltajiet, tant għandek nies jippretenduk tkun taf ħafna affarijiet. Faċli tkun kif dula mhux backsiding, side critic xejdulhom da. Armchair critic. Da bħal xi programmi li naraw fuq it-televiżjoni Maltija jiġu introdotti bħala opinionist. What the heck? Mela opinionist xi professjoni. Opinionista xi tfisser wieħed li għandu xi jgħid fuq kollox, jiġifieri jitkellem ħafna. U ħafna vidrabi jitkellem ħafna kliem fieraħ. Dak tfisser opinionist. Wieħed li dejjem għandu xi jgħid għax minn huwa bravu. Jew brava. Opinionist mhix xi kwalifikata fil-università. Opinionist huwa xi ħadd li jindaħal f'kollox u anke fejn ma jsawx. Dak huwa opinionist. U ġeneralment jispiċċa jkissillek programm u jiżvija t-tema tal-programm kollu. Dak huwa l-opinjonist, kemm hu bravu. Dak qed nimlew it-televiżjoni Maltija b'opinjonisti. Għaliex ma ġibx il-professjonisti li jafu it-tema ta' dak is-suġġett. Għal min għandu bżonn jisimgħu di, jalla tasallek f'widnejk u tinżel f'qalbek. Ma nafx. Dan l-opinjonisti, di xi dottorat. Lord help us. ħanaqralkom di aħwa. Fl-ewwel Timotju kapitlu 1 vers 12. Alla bħalma jħobb lin-naċ, jħobb lir-raj. Bħalma jħoss għan-naġa, jħoss għar-raj. U jina inti għanna ikonna kompassjoni. Mux biss lesti li nwadbu l-ġebel, jew nitfaw xi post fuq il-Facebook, jew namlu xi video fuq il-YouTube. U naf b'esperjenza min jagħmel hekk mhumiex qegħdin tajjeb. Number 1 quddiem Alla żgur mhux qegħdin tajjeb. U ħafna minnhom mill-esperjenza tiegħi iġġarfu. Serjat ngħidilkom. Imma min għandu qalbu vera tħabbat bl-istess taħbita tal-missier, ħajrċievi dan messaġġ. Ħajarbel lilu nnifsu. Jiena x'kont l-akkużatur tal-Ministru tal-Alla jew dak li ngħin u nolli idejn u drijaj il-pastor tiegħi, il-presbiteru tiegħi, ir-raj tiegħi. Was I an accuser of my pastor or was I a helper of my pastor? Across denominational lines. Hallelujah. L-ewwel Timotju. Vers 12. Ġesu huwa fidil ma' min lil kull min sejja. U hawn mexxejja Kristjani oħra, inkluż pajjiżna, li forsi m'għandhomx merħla, komunità, knisja, imma għandhom ministeri oħra li forsi jħossom ukoll weħidhom attakkati, abbandonati, ignorati,
li qed jagħmlu effett f'pajjiżna. Qed ikunu vuċi għas-sewwa, għall-ġustizzja u għal dak li huwa għaddis quddiem Alla. Olluhom fit-talb tagħkom. Kontinwu. Ismaw l-ewwel Timothy kapitlu 1 vers 10 nagħlaqgħu. Praise and worship team, would you please come? Illum dal-messaġġ ovvjament nirringrazzja l-Alla għall-kelma tiegħu. Però jiena biss kont il-vuċi li Kristu qed ikellem lill-Knisja. Bħalma Alla ġġudika rajja ħażina, Alla wkoll ġġudika poplu ħażina. Bħalma aħna fil-Bibja naraw fejn Alla ġġudika rajja ħażina fit-Testament il-Qadim, però ġġudika meta l-poplu kien il-ħażin għax marru kontra mexxejja tajbin. Jalla ħadd minna ma naqgħu dik il-kategorija. La poplu ħażin jew merħla ħażina u laqas mexxejja ħażina. Perfetti ħadd. Nikbru kulħadd. Nimmaturaw kontinwu u kontinwament nestendu grazzja, ħnina u maħabba. Għax dak huwa li miss il-qalb tal-Missija. Amen? Ħa nispiċċa b'din il-kelma u nitolbu. L-ewwel Timotju kapitlu 1 vers 12. Nizzeħħajr Pawlu jgħid lil Kristu Sidna li tani l-qawwa għal dan ix-xogħol u riderlu li kienet tisħoq li l-fiduċja tiegħu u għamilni ministru tiegħu. Jiena din nagħmilha fuqi. Nagħmilha fuqi. F'Romani kapitlu 11 Pawlu jgħid jekk għaddej ta' sit jaqa' sidu kapaċi jerġa' jerfa'. Jekk pastor jaqa' int iġri biex tgħinu jqum. Mhux titfa' l-ewwel ġebla. Jekk pastor jimmissja, jew pastor, jew assis, jew saċerdot, sfortunatament meta jkun hemm xi ħadd li jiżvija u jkun influenti, tweġġa' l-Knisja. Tweġġa' ħafna. Però hawn ħafna ministri tal-Alla li huma tajbin. Perfetti ħadd, imma hawn ħafna ministri li vera jħobbu lill-Alla u qed jagħmlu minn kollox biex jogħġbu lil sidhom u jbierku l-poplu tal-Mulej. Hawn ħafna. Grazzi Mulej. U Alla jqumu ħafna oħra. B'ordni divina, b'qalb tal-Missier u b'viżjoni li naħdmu għal-restawrazzjoni u l-Ministeru tal-Grazzja u r-Rekonċiljazzjoni mhux il-Ministeru tal-Kundanna. Amen. Ħanamel din talba nerġa' fuqi. Nirringrazzja lil Sidi Ġesu Kristu li li tani l-qawwa għal dan ix-xogħol li juderlu li kienet tistħoqli il-fiduċja tiegħu. U bil-grazzja tiegħu huwa minni ministru tiegħu. Dak kollu li nagħmel bil-grazzja biss tiegħu nagħmlu. Bis-saħħa tiegħu biss nagħmlu. U għall-glorja tiegħu biss nagħmlu. U Alla dak kollu li intom tixtiequ tkunu ministri tal-Vanġelu, tkunu. Sibu min jgħinkom. Sibu min jissapportjakom. Halleluja. U ħajkolkom min jgħinkom, u ħajkolkom inħobkom ukoll. Imma ħajkolkom ukoll peace kbir xtabbu. U ma tistax tgħid ħanbiddel ix-xogħol. Jekk tkun imsejjaħ. Jekk tkun mikri iva. Ma jkun imsejjaħ le. Il-mikri jbiddel xogħol. L-imsejjaħ ma jista' jbiddel qatt xogħol. Il-mikri jabbanduna l-merħla u jiġi ieħor. L-imsejjaħ u l-merħla ħaġa waħda għax huma familja. Halleluja.
Ejja nitolbu. U l-ewwel ma ħanamlu hija li ħanitolbu għal rajja kollha. Għal qassisin ta' Knisja Kattolika, għal patrijiet, sorijiet, presbiteri, isqfijiet, pastors, apostli, profeti, evangelisti, għallima. Ejja nitolbu fl-imkien. Misi għaddis. Bl-għajnuna tijak, bil-grazzja tijak, jina qsamt mulej dak li inti poġġejt li fuq qalbi, għat-tisħiħ tal-Knisja tijak. Nitolbuk il-lejla mulej, l-ewwel qabel kollox, aħfrilna d-nobitna mulej. Fejn aħna konna l-akkużatur u mux dak li għati daqqatitu għajnuna. Fejn aħna konna sors ta' diskoraġġiment minn flok inkoraġġiment. Aħfrina mulej. Jekk aħna b'xi mod zidna t-tqol, zidna l-burden, zidna l-uġieħ, zidna il-niket fil-qlub tar-rajja tiegħek. Aħfrina mulej. Għax inti għadek tħobbhom bħal wliedek għajeżiż. Ma xtieq li l-ebda wieħed minnhom ma jiġġarraf mulej. Abba missier, għallimna nħarsu lejn dawn il-ministri bl-għajn tal-imħabba ta' Kristu. Mhumiex perfetti mulej, perfetti int biss. Imma għallimna nħobbuhom b'imħabba perfetta. Unkunu ta' sosten u ta' support u inkoraġġiment għal-jom. Irrelevanti tal-liema denominazzjoni huma mulej. Fej konna mulej mxejna biżżel u biss mingħajr il-mħabba aħfrinna. Fej ma konni sensittivi għal-qalb tiegħek ma mxejna biss moħħna aħfrinna. Fejn aħna weġġajna l xi ħadd b'injoranza, b'nuqqas ta' sensitività. Aħfrinna mulej. Fil-ġenna mhux ħajkun hemm kattoliċi, protestanti, ortodossi, evanġeliċi, pentekostali, ħankunu familja waħda mulej. Din ir-realtà li għalina tidher diffiċli, imma tista' ssir possibbli. U nqarbu iktar għal din il-possibilità. Jekk aħna nġorru l-qalb tiegħek fina mulej. Biex il-Knisja tiegħek tkun maquda fl-imħabba ta' Kristu. Fejn hemm id-differenzi isiru diskussjonijiet b'rispett u mħabba. Mingħajr ma tiġi kompromessa l-verità. Imma llum mulej nagħlulek il-presbiteri, id-djakni, ir-rajja, qassisin, saċerdoti, isqfijiet, pastors, djakni, xjuħ, kollha li huma ordinati mulej u msejħa, nitolbuk mulej berikhom. Itfa' fuqhom f'pajjiżna xita tal-Ispiritu Santu. Żura mulej għejnhom dawk li jħossuhom waħedhom ċirkundhom bil-ħnina tiegħek. ċirkundhom bil-preżenza tiegħek. Dawk li huma maqbuda f'xi vizzju ħażin u li jixtiequ jinħelsu. Żura mulej jaħlishom minn ħakmiet li x-xitan ħakimhom bihom. Mulej qaddejs imbierku l-ministri tiegħek, ir-rajja tiegħek. Dawk li ma tiżvijaw mulej jekkux fizzju, jekkux dnub tal-ġisem, jekkux dottrina falsa. Ejnhom mulej biex isibu triq tas-sewwa u tal-verità. Abba missier, nirringrazzjak jien personali tal-pastor tiegħi. Ta' dawk li inti poġġejt fuqi u berkuni
u li ta'awni minn ħajjithom. Bħala raj mulej ta' din il-merħla, nbirek il-dawluliet eżiż tiegħek u li inti fdajt li birikom. Bissew din il-merħla u l-merħla kollha ta' Malta Għawdex. Nkunu merħla li tisma' it-taħbita tal-qalb tal-Missir. Grazzi Ġesu. Nitolbok għal fejqan, għal dawk is-saċerdoti, għal dawk il-pastors, dawk ir-rajja, presbiteri li huma morda. Nitolbok testendi dejk il-lemenija fuq, tfejjaqhom u nikmandaw il-laqdu jneħħi deh minn fuqhom. Nibatu il-kelma tiegħek fuqhom u lej. U fil-isem Ġesu Kristu niddikjaraw li permezz tal-ġirieħiet tiegħek Ġesu u man fejqa. Grazzi Missir. Jekk aħna konna ta' tfixkil lejn xi ħadd madwarna fil-ħajja tagħna, fl-injoranza tagħna aħfrinna mal-qadis. Irċievi mulej glorja u tifħir. Għamilna ħaġa waħda, mhux fid-denominazzjoni, mhux fl-isem, imma ħaġa waħda fil-imħabba ta' Kristu Ġesu. Grazzi mulej. Grazzi li aħna konna għandna l-istess għan li naraw li tiġi saltinatek. Ikun dak li trid. Abba Missir qaddis ismek. ħajkun dak li trid f'pajjiżna Malta Għawdex. Bħalma jinġabru li dewwa. Ħatinaqat mulej il-Knisja tiegħek fil-imħabba ta' Kristu fil-verità tiegħek. Biex mulej dak kollu l-għadu għati jipprova jġib kontra pajjiżna. Jiġi mebawt, maqluħ u mitfuħ il-baħar f'isem Ġesu Kristu. Mulej naqbel maħuti, rajja oħra, ministri oħra, pastors, assessin, saċerdoti, presbiteri, evangelisti, apostli u profeti u għallima, diakni, naqblu mulej fl-imkien illum, nitolbuk, birak il-pajisna, birak il-Malta Għawdex, zom il-pajisna santuarju, fejn il-ħajja tiġi maħarsa, preservata mill-ġuf. Sakemm inti sejjaħ il-persuna fl-aħħar ta' ħajtu, il-ħajja tibqa' preservata u maħarsa u rispettata mulej. Birek ukoll il-mexxejja llum nitolbuk ta' pajjiżna, il-Prim Ministru, dawk kollha li jaħdmu fil-Parlament, ministri parlamentari, dawk kollha li għandhom imħabba f'qalbhom għalik biex ma jistħux u ma jibżawx. Għadhom il-kuraġġ biex ikunu ta' dawl għalik fil-Parlament. Huma ministri mod ieħor għaddejja tiegħek mulej. U żomm berikhom. Berik il-familja kollha tagħhom. U grazzi mulej li tbijat minn pajjiżna disgrazzi tiġrib. Dawk li abbandonawk, dawk li insulentawk mulej, aħfrilhom. Għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Abba Missir, grazzi tal-li ħabbejtna. Grazzi li meta aħna konna għadna li dewwa tiegħek inti tajtna lil-libnek Ġesu. U ħabbejtna u salvajtna. Illum mulej dawk kollha li tiraw dal-messaġġ. Itfa' fuqhom l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Żurhom mulej fil-kamra tagħhom, fid-djar tagħhom. Żurhom fl-isptarijiet, fid-djar, fil-ħoms. Dawk kollha li jinsabu waħedhom abbandonati. Il-mulej timissel xi ħadd tissa bħalissa għandek vizzju tal-alkoħol u inti ministru tal-Vanġelu. Il-mulej timissek issa stess. Għandek vizzju tal-alkoħol
Il-mulej Ġesu janqek, jeħilsek minn dak il-vizzju tal-alkohol, f'isem Ġesu Kristu. Jeħles lilek int ministru ieħor tal-Vanġelu mill-vizzju tal-pornografija. Il-mulej jgħinek. Il-mulej jneħħilek it-toqo. Il-mulej jibgħatlek nies li jissapportjawk. Ikkisser minn fuqek il-mulej il-vizzju tal-pornografija. F'isem Ġesu Kristu. Xi ħadd ieħor li inti spiċċajt, int ministru wkoll tal-Vanġelu u spiċċajt dipendenti fuq il-mediċina konvenzjonali. Il-mulej irid ifejqek. Għandek ġerħa fl-istonku tiegħek. U din il-ġerħa ta' dik ħafna trabelut. Il-mulej ifejqek ma jkollhom bżonn iktar dik il-mediċina konvenzjonali iktar. Kun il-fejjaq f'isem Ġesu Kristu. Ġesu jħobbok. Ġesu jħares lejk bajnejn ta' ħnina. Il-mulej jeħħilsek. U minn qalbi ngħidlek, ikkaw xi ħadd minnkom li intom ministru tal-Vanġelu li tibża titkellem ma' xi ħadd biex jgħinek. Illum inwedek quddiem Alla li jekk inti tfittex l-għajnuna, jekk inti jogħġbok tfittex l-għajnuna anka minni, fejn nista' ngħinek ngħinek. Int min int u tal-liema denominazzjonijiet. Int min int, jekk inti tfittex l-għajnuna hawnhekk, m'hemm bżonn tkun parti minn il-komunità. Inti ħija u inti oħti fi Kristu. L-għajnuna tal-mulej, inħallas ngħinek. Il-mulej birkek, birkom kollha f'isem Ġesu Kristu. Hallelujah. God bless you, Zahwa. On YouTube or Facebook. God bless you. Narawkom hawnhekk, il-paċi magħkom.